6 persuni kellhom jittieħdu l-isptar għal kura fosthom tifla ta' 11-il sena u omma ta' 41 sena residenti Santa Venera wara ħabta li fija kienu involuti 6 vetturi. L-inċident seħħ ftit wara is-6 ta' filgħaxija qrib ir-roundabout tal-Erba' Mwieseb f'San Pawl il-Baħar, dan bil-konsegwenza li fl-inħawi użati minn eluf ta' karozzi inġema' ammont ta' traffiku. Il-Pulizija konfermaw dawn id-dettalji bil-vetturi involuti jkunu trak ta' tip IRF missjuq minn żagħżugħ ta' 25 sena minn Ħażebbuġ u li fortunatament ma weġġax, kif ukoll Hyundai Getz missjuqa minn raġel ta' 69 sena mill-Mellieħa li kien akkumpanjat minn 3 passiġġieri tal-istess familja li l-kol ittieħdu lejn l-isptar għal kura. Il-vettura li kienu fija l-mara u binta tat-tip Toyota Platz kienet missjuqa minn raġel ta' 45 sena residenti Santa Venera. Is-sewwieq fortunatament ħelisa ħafif. Ħelsuha ħafif ukoll mara ta' 48 sena li kienet qed issuq karozzi tat-tip Kia u żewġ barranin li kienu qed isuqu Daihatsu u Peugeot. Dawn ukoll kienu involuti fl-istess inċident.